Brillanti Musicals, kunnar narta ħamis fit-minja unops, dejjem fuq għan. Il-forum kontra l-faqar faħar l-inizjattiva tal-gvern li set offri stabilta fil-prezzijiet ta' matwar 400 prodott tal-ikel fi 15 il-kategorija differenti mill-ewel ta' frar li ġej. Din inizjattiva li set tibqa fis seħ sal budget li jmiss set għara l-prezzijiet ta' prodotti essenziali tal-ikel jorħsub mill-inqas 15 fil-mija fuq kem kienu jimbiħu fottu li għadda u għad l imbaħt jibqaw stabli għad disa xur li jmiss. Il-forum kontra l-faqar spiega li din l-inizjattiva meħtieġa ħafna u jagħmelgħu lanqas biex ikunu aktar kapaċi jħallsu l-ħtiġijiet bażiċi għal familja tagħhom. Fi stqarja il forum kontra l-faqar li huwa minn 17 il-NGO Maltija li jaħdmu fil-qasam soċjali lokali għal li li pajjiżna għandu bżonn sistema fejn il-prezzijiet tal-oġġetti bażiċi jiġu immoniterjati regolarment u għal dan il-għan tinkoraġixxi diskussjonijiet mal-fornituri biex bekk jiġi skurat kontinu kontinwu. li tal-enerġija l-Assoċjazzjoni tenniet li u inizjattivi simili mandom domm l kulħadd fl-istess keffa għanzi għandhom ikunu skont it test tal-mezzi. Sadan it-tant l-inizjattiva ta' stabilità fil-prezzijiet setara tara li mil-ħamis l-ewel ta' frar, misaj u jishtri minn hwinet parteċipanti fl-iskema se kolom tabelli li juru prezzijiet differenti, inklus il-prezz rakomandat tal-prodott mill-importatur li l-bejjeħ. Dak il-prezz rakomandat se jkun jgħet jorħoz minimu ta' 15% għax jesistu supermarkets u hwinet ohrain, li moru inqas mill-prezz rakomandat. L-inizjattiva mħabbra mill prem Robert Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fi 18 ta' jannar li għadda se tara l-prezzijiet imraħsin sejb għaw stabli skursa tħabbira tal-budget li ġej. Numru ta' supermarkets ewlenin diġa jinsabu għaddejin fi gwerra tal-prezzijiet bejnietom għal min se jiraħħas li il-prodotti tijaw għal-klienti u -um mux biz dawk involuti fl iskema